B'ċirkolari li ħarġet fl-aħħar ġimgħat mid-Dipartiment tal-Kuntratti daħlet fis-seħħ miżura tal-baġit dwar il-prekarjat. Miżura li permezz tagħha se jkun assigurat li ħaddiema tal-kuntratturi li jkunu qed jagħmlu xogħol f'entitajiet pubbliċi ikunu mħallsa daqs ħaddiema tal-Gvern li jkunu qed jagħmlu l-istess xogħol. Is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar qal li dan ifisser li l-kuntratti li bdew jingħataw mill-ewwel ta' Jannar qed ikunu bbażati fuq rata minima li ma tistax tkun injorata. U l-insistenza mhijiex biss dwar is-salarju bażiku. Iċ-ċirkolari ta' Diċembru kienet appuntu tagħti r-rati li għandhom jitħallsu l-ħaddiema skont ix-xogħol, jiġifieri jekk kienu cleaning, jekk kienu security, jekk kienu clerical, jekk kienu care working, hemm ir-rati kollha stabbiliti, mhux biss ir-rati tal-pagi, imma wkoll ir-rati tal-bolla u r-rati tal-affarijiet l-oħra kollha u bonuses kollha li għandhom jitħallsu. Mario Kutajjar qal li l-Gvern sab sitwazzjoni ta' diskriminazzjoni fejn ħaddiema tal-kuntrattur kienu jitħallsu rati differenti għall-istess tip ta' xogħol. Sibna li l-Gvern ħafna mill-kuntratti tiegħu kienu tista' tgħidilhom kondizzjonijiet ta' prekarjat, jiġifieri li għalkemm jista' jkollhom paga kif tajt il-liġi, imma l-kundizzjonijiet tagħhom huwa logħob madwar il-liġi u dak huwa l-prekarjat. Iffaċċjat bid-dikjarazzjoni li minkejja din il-ħidma kollha qataw min iħoss li l-problema tal-prekarjat mhix solvuta, Mario Kutajjar sostna li min qiegħed f'dawn is-sitwazzjonijiet għandu juża l-lodda li ttieħ il-liġi. Fejn m'hemmx kuntratti mal-Gvern, jiġifieri qed nitkellmu fuq prekarjat li jsir mal-privat li nafu li jista' jsir, allura hemm makkinarji oħra li jistgħu jitħadmu. Jiġifieri hemm il-Labour Office, hemm il-unions li rridu ngħidu li l-unions kienu li poġġew il-prekarjat fuq l-aġenda tal-pajjiż minn snin ilu. Dan il-Gvern ħaddimha.